F'Malta madwar 4,000 persuna għandhom l-epilessija u minkejja avvanzi mediċi f'madwar 30% tal-persuni b'din il-kundizzjoni, il-mediċini disponibbli baqgħu ma ħadmux. Barra minn hekk hemm ħafna stigma u diskriminazzjoni dwar din il-kundizzjoni. Għaldaqstant isiru l-isforzi kollha meħtieġa mill-Assoċjazzjoni Maltija għall-Epilessija tal-Caritas biex joħolqu iktar kuxjenza u soluzzjonijiet għal persuni li għandhom din il-kundizzjoni. Dan l-isforz jingħaqad ma' studju kontinwu kif spjegat il-professur Janet Mifsud. Qed issir ħafna riċerka, jiena bħalissa fatt qiegħda l-Ingilterra, qed naħdem ma' University College London ma' professur Sanjay Sisoza, u qed naraw ukoll jista' jkunu ukoll effetti tal-ġenetika fl-epilessija. U dan lan fil-fatt tas-seminar biex kanu iktar għarfien kemm mal-persuni għandhom epilessija, l-familjari tagħhom, kif ukoll nies li għandhom x'jaqsmu ma' persuni epilessija, kux tobba, spiżjara, nurses u anke għalliema. L-epilessija hija l-aktar kundizzjoni neuroloġika komuni u taffettwa madwar 1% tal-persuni kollha madwar id-dinja. Dwar dan it-3 fis-6 ta' filgħaxija se jkun organizzat seminar fiċ-ċentru tal-Caritas fil-Furjana. U fost dawk li se jindirizzaw lil dawk preżenti se jkun hemm il-professur tan-Newroloġija fl-Isptar Nazzjonali għan-Newroloġija fl-Ingilterra, il-professur Sisodja. It-taħdita se tiffoka fuq l-iżviluppi riċenti fil-fema tal-epilessija u l-ġenetika. Persuni bl-epilessija raba u ħbieb tobba, infermiera, spiżjara, riċerkaturi, social workers, għalliema u professjonisti oħra interessati huma mħeġġa biex jattendu għal din is-sessjoni informativa biex titqajjem aktar kuxjenza dwar din il-kundizzjoni bil-laqgħa tkun waħda bla ħlas.